Persuni li tkellmu ma' One News iddeskrifew dak li ġara 3 filgħodu fil-Gżira bħala xena tal-films. Kienu għal-ħabta ta' 11 xien unit mill-iskwadra tal-Mobile innotat karozza BMW tinstaq minn ġuvni magħruf mal-pulizija u li allegatament ma kellux liċenzja biex isuq. Jidher li mal-ġuvni illi miegħu fil-karozza kellu żewġ tfajliet ta' madwar 20 sena induna bil-pulizija sa veloċità qawwija sabiex jiskappa. U għall-ewwel daħal wrong way fi triq Manuel de Villena u kiser lejn triq Carlo Manche. Segwit minn diversi vetturi tal-iskwadra tal-Mobile dawn imblukkaw it-toroq sakemm il-ġuvni daħal wrong way fi triq Reid, iżda hemm subcrane jimblukkalu t-triq. Il-Pulizija tal-Mobile hawnhekk qabżu fuq quddiem u mblukkawlu t-triq bil-ġuvni jirreversja bil-għan illi jaħrab. Saħansitra saqal fuq u tajjar żewġ pulizija li ħarġu mill-vettura tagħhom biex iwaffqu liż-żagħżugħ. Waqt li kompla jirreversja laqat mara anzjana ta' madwar 80 sena illi kienet miexja fuq il-bankina u wara tilef il-kontroll tal-karozza u ħabbat vettura li kienet ipparkjata. F'dan il-moment il-ġuvni flimkien ma' żewġ tfajliet ippruvaw jaħarbu. Il-pulizija kienu kostretti li jippuntaw l-armi tan-nar fid-direzzjoni ta' 3 persuni sabiex iwafquhom u wara li ordnawlhom jinżlu arkubtejhom mal-art arrestawhom. Iż-żewġ pulizija kif ukoll il-mara anzjana tieħdu l-isptar Batterday għal-kura. Misħarriċ li jagħmel One News jirriżulta li fil-11 ta' Awwissu li għadda l-istess ġuvni ingħata libertà provizorja mill-qorti fuq depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro wara li nqabad mill-pulizija jsuq Mercedes bla liċenzja. Dakinhar huwa kien mixli illi ħepp għal żewġ pulizija illi ħarab mill-kustodja tagħhom u li sar reċidiv. Iż-żagħżugħ mistenni jitressa l-qorti dwar il-każ li seħħ fi Gżira 3 filgħodu fil-jiem li ġejjin.